Fl-aħħar ta' April se jirritorna il-Valletta Green Festival, avveniment annwali iddedikat għat-titjib l-ambjent tal-Belt Valletta, it-tnaqqis fit-tniġġis u biex jitqajjem iktar għarfien dwar l-ambjent ta' madwarna. Il-Valletta Green Festival se jsir bejn 28 ta' April u l-1 ta' Mejju fi Pjazza San George u f'postijiet oħra madwar il-kapitali. Wara nuqqas ta' sentejn dan il-festival se jkun qed jerġa' jilqa' lill-pubbliku sabiex jingħaqad fil-belt għal dan il-festival. It-tema din is-sena hija l-abitat naturali hekk kif fid-disinn li tħejja apposta għal dan il-festival jispikka iż-żrinġ, speċi li sfortunatament f'pajjiżna ftit qed jispiċċa. Se tkun qed tingħata importanza partikolari wkoll lill-ispazji pubbliċi u l-effett li qed iħalli t-telf tal-abitat fuq il-flora u l-fawna tal-gżejjer tagħna. Fost l-akbar attrazzjonijiet f'dan il-festival hemm l-infjorata li ta' kull sena tiġbed lejha numru kbir ta' persuni. Wall-ewwel darba fi ġnien l-Aparelli se tkun qed issir attività mifruxa fuq 500 metru kollha iddedikata għall-klieb.